Il-Kunsillier ta' Marsa Xlokk, Daniel Zerafa, ilu illi rriżenja mill-Partit Laburista u mill-Kunsill Lokali minn Lulju tal-2025. Iżda Roberta Bela maċċettalux ir-riżenja biex ma jitlifx il-maġġoranza f'Marsa Xlokk. Dan kif il-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk huwa magħmul minn 3 kunsilliera Laburisti, kunsillier nazzjonalist u ieħor indipendenti fejn waqt seduta tal-Kunsill Lokali li tmur lura l-14 ta' April ta' din is-sena Zerafa insista illi hu rriżenja mill-partit iżda ma ħallewx jitlaq biex fi kliem Roberta Bela stess ma jaqlalux ħesil. Jgħalux kif ma taħroġ. Indipendenti jien. Bil-17 ta' Lulju jiena bil-17 ta' Lulju reżenjat mill-partit. Kienu mill-Kunsill. Bil fuq 10 maġġoranza. Wan, il-Prim Ministru sawa. Fil-Kunsill. 11 sena. Il-Prim Ministru jgħalek toħroġ taħt. Mela, ma rafiex il-partit. Tisma' mela. Għu indipendenti ma naħjari. Indipendenti. Inti bħala għandek il-partit. Għanta tal-għirgħu għalli tħassi l-istrak l-reżenja. U nibqa laburisti, soċjalisti, soċjalisti jena. Imma għadu ta' xej per usta. Issa kif reżenja u ma jutwiri, għaxina fajda reżenja. Ir-relazzjoni bejn it-tmexxija Laburista u l-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk mhux xi waħda feliċi tant illi fjum minnhom is-sindku nnifsu Stephen Grech ma kellux idea illi Roberta Bela kien nieżel fil-lokalità fejn meta staqsa lil membru tas-sigurtà tiegħu jekk hux ġej Marsa Xlokk il-mexxej Laburista dan ma kellmux. Rajt il-security u għatlu ma ġej il-prim għaskellimni bħal għandni moħon u għagġara xej. Waqt l-istess seduta Stephen Grech insista li s-sitwazzjoni ma tistax tibqa' sejra hekk. Min ikun jgħataw u jkun jgħat fil-kariga ta' sindku bħal min jgħid ma jistax neqfa sejrinni. Filwaqt illi anke Grech spiċċa jeddet illi wara l-elezzjoni jista' jaqleb indipendenti huwa wkoll insista li l-isfidi ma huma qed jissolvew qatt. Il-partit dejjem jgħid ħanaslu qatt ma wadanna. Nan fil-waqt illi s-sindku ta' Marsa Xlokk stqarru wkoll illi il-master plan tal-lokalità kontinwament qiegħed jingħata l-ġenb. Għandni jieħu dawk turi biex nagħmlu. Il-master plan tuf kemm il-mesej fuq tuf il-master plan pjan tibdilna waħda munna l-oħra. Finalment waqt is-seduta tal-14 ta' April is-sindku għamela ċara illi huma kontra il-binja taċ-ċentru tal-akwakultura fil-Port Ruman. Il-Kunsill iddeċieda illi dik il-proposta titneħħa minn hemm. Iżda ftit tal-ġimgħat wara, il-kriżi bejn il-Partit Laburista u l-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk komplet tintensifika wara li mhux talli qabel njora l-appelli tas-Sindku Laburista talli saħansitra xeħet il-pjan illi tinbena l-binja fil-manifest elettorali. Dan u l-ħesil illi għandu Roberta Bela f'Marsa Xlokk. U minflok jipprova jsolvih baqa' jwebbes rasu u jinjora l-appelli tal-familji Xlukkajri u ta' niesu stess akkost illi jżomm il-poter.